L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. Dak il-lejl tal-ħelsien tħabbar minn qabel lill-missirietna biex wara li jarfu sewwa fliema wedjiet emnu, aktar iqawwu qalbhom. Il-poplu tiegħek stenna l-ħelsien tal-ġusti u l-qerda tal-edewwa tagħhom. Għax kif inti kkastigajt l-edewwa tagħna, hekk sebbaħt lilna meta sejjaħtilna għalik. L-ulied twajba tal-ġusti offrew sagrifiċċju bil-moħbi u l-koll fehma waħda għadu għal-liġi ta' Alla. L-qaddisin tiegħek jaqsmu xorta bejniethom kemm il-ġid u kemm id-deni. Għalhekk minn qabel għannew tifħir missiriethom. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali, ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. Għannu ġusti bil-ferħ l-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Ħin il-ġens l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirtu. Ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik hi it-tama tagħna. Ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. It-tieni qari. Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġalet l-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fart li kien sejja tieħ bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġalitu jammar fart imweda, qisu barrani fart barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess weda. Għax hu kien iħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-imgħallem u l-bennej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li biha Sara mara mdaħla fi żmien setet titqal għax hi għarfet li ta' kemtu kien dak li għamlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Le, merħla ċkejkna, tibżgħu xejn, għax missierkom oġbu jagħtikom is-saltna. Biegħu ġidkom u għatuh karità u fittxu għalikom infuskom boros li ma jitmermrux, teżor li ma jiġix nieqes fis-sema, fejn l-ħallil ma jarsaq u lanqas il-kamla ma tħassar. Għax fejn hemm it-teżor tagħkom, hemm tinsab qalbkom ukoll. Żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixowla. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħennin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażżem, iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħennjen huma. Kunu għafu dan,
li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'in ikun ġej l-ħalliel, ma kien se jħalli min jinfidlu l-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Allu Pietru, mulej, din il-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej, int min tgħid li hu l-qaddej fidilu għaqli? Minu dak li s-sit iqegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehemhom f'ħin l-ikel. Ħin dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad issawwat lill-qaddejja kollha irġiel u nisa u jiekol u jagħtiha x-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal fjum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madana kollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwad. Għax lil min tawh ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u min ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej.